L-industrija tal-bini u l-professjonisti għandhom iħarsu l-obbligi tagħhom skont il-liġi. Dan qalu l-Gvern fi stqarrija pubblika b'reazzjoni għall-inċident tas-Sibt filgħodu fil-Mellieħa. L-istqarrija qalet li l-Gvern se jkun qed joffri assistenza kollha possibbli lill-vittmi u se jkompli jagħmel dan bil-mezzi kollha disponibbli għalih. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-artijiet Krista Ġus spjega kif bħalissa l-Gvern qed jaħdem sabiex l-aġenziji u bordijiet kollha relatati mas-settur tal-kostruzzjoni jingħaqdu f'aġenzija waħda bil-ħsieb li fil-futur tinbidel f'awtorità. Għandna ħafna liġijiet sparpaljati uħud minnhom imurru kif qed lura 20 ta' snin. Illum għandna numru ta' entitajiet, għandna l-Building Regulations Office, għandna il-Building Regulation Board, għandna l-Masons Board, għandna l-BICC u aħna anka sabiex naderixxu għal-weda elettorali li għamilna aħna tinħarsu l-qudiem sabiex kifettik l-ewwel ikonna aġenzija u mbagħad ikonna awtorità waħda li tkun tista' tħares il-qasam kollu tal-bini u l-kostruzzjoni. L-awtorità se tkun qed tikkonsolida u taġġorna l-liġijiet kollha f'dan is-settur li wħud minnhom imorru lura 20 ta' snin. Ir-responsabbiltajiet għandhom ikunu ċari u l-liġijiet il-ġodda se jġibu taħt kodiċi wieħed ir-responsabbiltajiet li jirriflettu r-realtajiet ġodda f'dan il-qasam. Il-liġijiet il-ġodda wkoll se jkunu qed jiddefinixxu id-drittijiet ta' terzi persuni fosthom dawk tal-ġirien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.